Natukom il-lejla tajba. F'xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fiċ-Ċittadella ta' Għawdex, nilqowkom għal dan il-moment ta' talb bħala Knisja Awċija fejn sejrin niftħu fuq livell ta' Djoċesi ta' Għawdex il-mixja sinodali illi qiegħed jistedinna għalija il-Papa Franġisku. Bħal bieraħ ġimgħa fl-awla sinodali fil-Belt tal-Vatikan, il-Papa Franġisku ma' ġenbu il-Kardinal Awċi Mario Grech, Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet, fetaħ dan is-sinodu illi iktar minn sinodu qiegħed jissejjaħ mixja sinodali. Imdawla propju mix-xewqa tal-Knisja illi tiskopri iktar is-sinodalità tagħha. Il-fatt li aħna Knisja waħda illi tgħix flimkien il-Vanġelu. U propju il-moment tal-lejla huwa tkomplija ma' dak il-ftuħ permezz ta' dik l-assembleja illi mbagħad tkompla wkoll il-ħadd li għadda filgħodu fil-Bażilika ta' San Pietru fejn il-Papa Franġisku mexxa l-quddiesa tal-inawgurazzjoni ta' dan is-sinodu tal-Isfijiet li hom mifrux fuq diversi snin u li għandu bħala tema lejn Knisja Sinodali, komunjoni, parteċipazzjoni u missjoni. Ftit ta' xurilu ġie mxandar ukoll id-dokument preparatorju li se jgħin lill-Knisja tirrifletti. U da mhux se jsir fruma mill-Assembleja tas-Sinodu tal-Isfijiet hemmhekk biss, imma se jibda mill-ewwel minn isfel, mid-diversi knejjes imxerdin mad-dinja kollha, mid-djoċesijiet illi flimkien mar-rajja tagħhom huma mistiedna biex jagħmlu din ir-riflessjoni. U propju dan id-dokument se jgħin f'dan. Il-lejla l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma se jmexxi din iċ-ċelebrazzjoni liturġika illi fiha sejrin nitolbu l-Ispiritu Santu idawwal ukoll lill-Knisja tagħna f'Għawdex sabiex tagħmel din ir-riflessjoni hekk kif għadna kemm ftaħna wkoll il-pjan pastorali djoċesan. Iż-żewġ proċessi jitbewsu flimkien tista' tgħid hekk sabiex il-Knisja f'pajjiżna tirrifletti dwar din it-tema hekk importanti tas-sinodalità. Il-Kor Djoċesan taż-żgħażagħ illum taħt id-direzzjoni ta' Marjella Spiteri Ċefaj se janima din il-liturġija bis-sehem ta' diversi kappellani u arċiprieti tal-parroċċi Awċin flimkien ma' saċerdoti oħra u l-membri tal-Kapitlu Katedrali.
B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti jeżis inġbarna flimkien il-lejla mhux biss biex niċċelebraw l-Ewkaristija tal-Ħadd, imma wkoll biex niftħu flimkien ma' djoċesijiet kollha l-oħra tad-dinja mal-Knisja kollha, mad-dinja, il-Knisja Kattolika, is-Sinodu fuq livell djoċesan. Dak li l-Papa għamel fuq livell universali nhar il-Ħadd li għadda, aħna nagħmluh illum fid-djoċesi tagħna. U biex nitħejjew tajjeb ħalli nidħlu għal din l-esperjenza ta' Knisja li timxi flimkien, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna li tolbu lil Mulej ikollu ħniena minnha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tinibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin. U billi ħallejt tmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil Imqazza Marija dejjem Verċni lill-anċili lill-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Alla fil-oli ta' smewiet.
Nitolbu. U Alla, bi providenza tal-għaġeb int ħejjejt kollox biex is-saltna ta' Kristu tinfirex kullimkien fid-dinja u biex il-fidwa u s-salvazzjoni jilħqu lill-bnedmin kollha. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun is-sagrament tas-salvazzjoni għal kulħadd u turi u tħaddem il-misteru tal-imħabba tiegħek għal bnedmin kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Papa Franġisku fil-ftuħ tas-Sinodu reġa' fakkarna illi s-Sinodu m'għandux ikun parlament imma huwa mixja sinodali imdawla mill-kelma ta' Alla. Nisimgħu għalhekk din il-kelma għall-liturġija ta' 29 Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-mulej joġbu jaksu bil-mart, tal-li joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni huwa għad jara nisel u jitawwal jiemu u wirieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-batija tiegħu għad jara d-dawl, jiġba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bieħu. Il-kelma tal-mulej. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Sewwa hi l-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu, biex jiħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Inkomplu niddawlu mill-liturġija tal-kelma illi illum hija misluta wkoll mill-ittra lil-Lut. Ġesu ppreżentat bħala il-Qassis il-Kbir. It-tieni qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, meta aħna għandna l-Qassis il-Kbir li hu tassew kbir, Qassis li daħal fis-smawiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex Qassis il-Kbir li ma jistax jagħdar id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra d-dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqelgħu ħniena u nsibu f'waqta l-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Qumu bil-wieqfa. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Alleluja, alleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek. F'dak iż-żmien Ġakbu u Ġwanni u lied Zebedew resqu lejh u qalulu Mgħallem,
dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom staqsihom. Huma jġbuh, ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu għalilhom, ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titamdu bil-magħmudija li bija se nitgħammed jien? Għandna qalulu. Imbagħad għalilhom Ġesu, il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh iva u titamdu wkoll bil-magħmudija li bija se nitgħammed jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi, din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-għaxra l-oħra meta simgħu dan saħnu għal Ġagbu u għal Ġwanni, imma Ġesu sejħilhom u qalilhom, tafu intom dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani, jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħadmu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom, u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Bit-tweġiba għal mistoqsija mimlija pretensjoni ta' Ġagbu u Ġwanni, Ġesu juri lill-apostli illi il-vera triq ta' bejn il-bniedem hija dik li jkun għaddej ta' kulħadd, dak li jaħsel is-saqajn. U dan hu l-Knisja se tagħmel f'dan iż-żmien tas-Sinodu, id-dixxerniment ta' kif tkun tassew għaddejja tal-umanità. Nisimgħu l-Lisqof Anton f'din l-omilija fil-ftuħ tas-Sinodu Diċesan, tas-Sinodu fuq livell diċesan. X'periklu kbir illi anki fil-Knisja nirraġunaw bħalma tirraġuna d-dinja u l-Knisja nimmaġinawha xi kumpanija, xi struttura illi fiha hemm ħafna rwoli, illi jimbagħad hemm ħafna li jiddependu minnha, illi jimbagħad hemm ħafna n-nies, il-parti kbira tan-nies iħarsu lejja minn isfel għal fuq, jistennew li tagħtihom dak li għandhom bżonn, kemm f'dak li hu tagħlim kif ukoll fil-bżonnijiet l-oħra, mhux biss spiritwali imma wkoll kultant materjali. Dan huwa riskju kbir li dija ta' Knisja magħmula minn qassisejn, li dija ta' Knisja magħmula mill-Papa, il-Kardinal u l-Isqfijiet dawk qegħdin hemm u aħna l-bqija, intom il-bqija tan-nies, immorru hemmhekk għax jgħidulna huma, immorru hemmhekk biex nisimgħu minnhom, immorru hemmhekk għax din l-istruttura b'xi mod nemmnu illi tista' tgħinna fil-mixja tagħna tal-ħajja u tgħinna wkoll wara li mmotu. Imma tkun viżjoni wisq fqira tal-Knisja jekk aħna nimmaġinawha b'dan il-mod. Il-Papa bl-għajnuna tal-Kardinal Mario Grech, il-Kardinal tagħna, ħa inizjattiva importanti ħafna fid-dinja kollha kemm hi. Qiegħed jibda sinodu, jew aħjar jibda proċess ta' sinodalità. Kelma tqila imma li tfisser xi ħaġa sempliċi ħafna u li ħanifhmuha flimkien. Il-Papa jixtieq illi l-koll kemm aħna il-Kristjani, daw kollha li nemmnu f'Ġesu, kollha kemm aħna. Narfu min tassew aħna, x'inhi l-identità tassew tagħna. Fi kliem ieħor, il-koll kemm aħna saċerdoti, reliġjużi, lajċi, il-koll kemm aħna mexjejn flimkien mhux wara l-isqof, mhux wara l-Papa, le. Mexjejn il-koll flimkien wara Ġesu. Din hija l-Knisja. U din id-definizzjoni għandna bżonn nitalmuha l-ewwel qabel kollox aħna l-qassisejn. Aħna bħalkom mexjejn fit-triq wara Ġesu. U mhux biss bħalkom imma flimkien magħkom, flimkien ma' xulxejn. Fil-Knisja hemm 3 modi ta' kif tista' tkun. Hemm il-mod tal-Ministeru, s-saċerdoti, hemm il-mod tal-ħajja reliġjuża, il-patrijiet u s-sorijiet, u hemm il-mod tal-lajkat, il-lajċi, li huma intom.
U dawn it-tliet modi m'hemmx wieħed ikbar mill-ieħor fil-Knisja. Irridu nifhmuha darba l dejjem l-ewwel qabel kollox aħna s-saċerdoti. M'hemmx mod wieħed ikbar mill-ieħor, le. M'hemmx is-saċerdoti ikbar mir-reliġjużi jew ir-reliġjużi ikbar mill-lajċi, le. Imma l-koll kemm aħna ninsabu fuq l-istess pjan, fuq l-istess livell. Il-koll kemm aħna nieħdu mingħand xulxejn u nagħtu lil xulxejn f'din il-mixja tagħna lejn Ġesu. Forsi lejla m'għandniex ċans nidħlu fil-fond ta' din ir-realtà, però is-sinodu dan hu s-sinodu. Irid jgħinna lil kull wieħed u lil kull waħda minna u lil komunità Kristjana tagħna hawnhekk fil-Gżira Awċija illi aħna komunjoni. Il-Papa jsemmi 3 kelmiet importanti: komunjoni, parteċipazzjoni u missjoni. L-ewwel qabel kollox aħna komunjoni. U fil-komunjoni m'hemmx minnu iktar u minnu inqas. Imma hemm persuni li huma diversi, differenti iwa, imma għandhom l-istess valur u għandhom l-istess importanza fl-għajnejn ta' Alla, fl-għajnejn ta' Ġesu. Din lilna l-koll iddaħħalna l-ewwel qabel kollox f'sens kbir ta' libertà, imma wkoll f'sens kbir ta' responsabilità. Il-koll kemm aħna responsabbli mill-mixja ta' xulxejn. Mhux aħna saċerdoti biss responsabbli tal-mixja ta' min mhux saċerdot jew min mhux reliġjuż, le. Imma l-koll kemm aħna, kollha kemm aħna responsabbli ta' xulxejn. Il-komunjoni, il-parteċipazzjoni. Irridu nwieġbu għas-sejħat, mhux tal-Papa, mhux tal-Isqof, mhux tal-Qasisejn, le, għas-sejħat ta' Ġesu li jinqeda bin-nies għax hu inkarna, u sar bniedem. Allura jinqeda bin-nies, jinqeda bejk, jinqeda bejk, jinqeda bik, jinqeda bija, jinqeda bina. Għas-sejħa ta' Ġesu. Però dan il-proċess diffiċli, għax mhux bħal kif jaħdmu l-istrutturi tad-dinja. L-istrutturi tad-dinja jaħdmu fuq il-biża', fuq il-prepotenza. L-istrutturi tad-dinja jaħdmu fuq kemm jien kapaċi inżomm il-pont sod, kemm jien kapaċi nikmanda, anke fil-familja kultant. Nispiċċaw insabtu saqajna. Ġesu jaħdem mod ieħor. U llum il-Vanġelu jissemmilna xi ħaġa fundamentali importanti. Biex ikun hemm din il-komunjoni, biex ikun hemm il-parteċipazzjoni, biex ikun hemm il-missjoni. X'hemm bżonn? Ħaġa waħda. Ħafna umiltà. Ħafna umiltà. Tiftakruh il-Vanġelu tal-lum? Aħna rridu Ġabu Ġwanni jippretendu li wieħed joqgħod fuq il-lemin u l fuq ix-xelluk. Jiġifieri li kollhom il-poter, l-awtorità. Ftit qabel Ġesu kien għadu qiegħed jgħidilhom għat-tielet darba li hu kien sejr Ġerusalemm biex hemmhekk jiġi imsawwat, maqtul, imbagħad iqom. U dawn wara li semgħu dan id-diskors kollu, qalulu lil Ġesu aħna rridu noqogħdu fuq il-lemin u x-xelluk fil-glorja tiegħek. Għalihom il-glorja x'kienet? Il-misħut poter. Il-poter. Għaliex misħut? Għax il-poter huwa invenzjoni tax-xitan. Fil-Vanġelu ta' San Mattew insibuha ċara daqs il-kristall, kapitlu 5 fil-tentazzjonijiet. Meta x-xitan jittenta lil Ġesu fuq il-poter, natik id-dinja kollha għax hija tiegħi. Il-poter huwa tiegħi, jgħidu x-xitan. Natijulek il-poter. Mela il-poter huwa xi ħaġa karatteristika tax-xitan. Imma mhix tax-xitan biss, hija karatteristika tiegħi ta' kull wieħed u kull waħda minna hawnhekk. Il-poter, ara nimmaġinaw li huwa ta' min qiegħed fil-għoli jew le. Il-poter inħadmuh kollha kemm aħna. Meta rrida tgħaddi tiegħi, meta jien infittex li dak li nagħmlu biex nerfa' fuq il-figura tiegħi, il-persuna tiegħi, meta dak li nippjana, dak li nipproġetta ikun sempliċement biex u nindunaw kemm il-poter jaqla nkwiet, kemm jaqla nkwiet, kemm jaqla nkwiet. Meta nfittxu l-poter, mhux biss fil-ħajja ta' kuljum, imma kultant anki aħna fil-ħajja tal-Knisja.
Il-Papa darodu fl-Angelus għal kelma li joġbitni ħafna. Għal kultant aħna nomordu bil-marda tal-poter. U tispiċċa marda ta' u laqas nindunaw li aħna morda bil-poter, ma nindunawx. Fil-familja, intix kapaċi tgħid sorry. Intix kapaċi tċedi u tħalli lil ħaddieħor kultant jiddeċiedi. Intix kapaċi taċċetta l-opinjoni ta' ħaddieħor. Aħna, is-saċerdoti, kif naħdmu mal-lajċi, kif naħdmu fl-imkien, jekk tkunx il-biża li tmexxina, jekk tkunx l-interessi personali li jmexxuna, jew inkella il-kelma ta' Ġesu, Ġesu li jiġbidna lejh il-koll fl-imkien. Interessanti għax fil-Vanġelu għandna lil Ġakbu u lil Ġwanni illi ifittxu li jintrefgħu il fuq. Irridu noqgħdu wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk tiegħek. Interessanti għax iktar tard fil-Vanġelu nafu min qatt fuq il-lemin u fuq ix-xelluk ta' Ġesu. Mhux hekk? Min qatt fuq il-lemin u fuq ix-xelluk ta' Ġesu. Hemm żewġ ħallelin. Interessanti. Mhux Ġwanni u Ġakbu anzi dawk telqu ħarbu. Dablu rashom. Allura Ġakbu u Ġwanni jridu jintrefgħu u Ġesu jitkellem minn kalċi u minn mamudija. Mamudija. X'inhi mamudija? Mamudija jfisser tereq, tinżel, mhux tintrafa' l fuq. U tereq fiex tereq? Tereq fix-xewqat ta' Alla, tereq fir-rida ta' Alla. Tereq fil-kelma tal-Vanġelu, fil-kelma li nisimgħu. Inħallu lilha li tmexxina fil-ħajja. Inħallu lilha li ddawwalna fid-deċiżjonijiet fl-għażliet prattiċi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Mod speċjali aħna s-saċerdoti. Fl-għażliet pastorali tagħna. Fl-għażliet ta' responsabilità illi għandna. Li tkun din il-kelma li ddawwalna u xejn iktar. Li tkun il-magħmudija dilli nerqu fil-persuna ta' Ġesu u mhux li nintrefgħu l fuq. U l-kalċi. Lesti li tixorbu l-kalċi tiegħi, il-kalċi miegħi. Inti milli ma tazza, mit-tazza ta' min kapaċi tixrob. L-iktar forsi mit-tazza tal-mara tiegħek jew tar-raġel tiegħek, jew forsi ta' tfal, imma mhux kulħadd laqas. X'jiġifieri tixrob mit-tazza? Jiġifieri tkun sem, parteċipi, tkun ħaġa waħda mal-persuna. Lesti li tkunu ħaġa waħda mal-persuna tiegħi. Lesti li jkollkom il-valuri tiegħi, lesti li jkollkom l-idejat tiegħi, lesti li jkollkom il-ħsibijiet tiegħi. Allura hemmhekk okej tkunu tistgħu toqgħodu fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. Imma interessanti ħafna fl-aħħar tal-ħajja ta' Ġesu fuq il-lemin u fuq ix-xelluk ma nsibux żewġ qassisejn, lanqas żewġ isfijiet, imma nsibu żewġ ħallelin. Il-mulejja tina l-umiltà. Illi hija il-qofol hija predispożizzjoni importanti, neċessarja għas-sinodalità, għall-komunjoni. Jekk jien inħares lejn l-oħrajn narawhom dubbien, jekk jien nikkritika l-ħin kollu l-ħuti l-sħabi, kif jista' jkun nagħmel sinodalità? Ma nistax nagħmel sinodalità. Ma nistax naħdem flimkien, ma nistax nagħmel komunjoni, parteċipazzjoni. U dan min xiex jiġi. Meta jien impoġġi li nifsi l fuq. Min hu l-fuq minni? Min jien il-fuq? Min ħadd. Il-fuq minni hemm Ġesu. Il-fuq minnek hemm Ġesu. Jien nippruvaw nidħlu ftejt f'din l-idea tal-Papa, tas-sinodalità, li aħna l-koll kemm aħna għandna bżonn xulxejn biex insalvaw flimkien. Nibda mill-familja, fuq ix-xogħol, fil-Knisja. U naraw x'jiġri. Il-Knisja ma tistax timxi bir-regoli bliet tal-ħadejt, bil-impożizzjonijiet, ma tistax timxi hekk il-Knisja. Ma tistax timxi bil-biża'. Ma tkunx il-Knisja, tkun xi ħaġa oħra. Il-mulej jagħtina verament illi nilqgħu dan id-don li qed jagħtina l-Papa. U nħeġġiġkom biex nitolbu għal-Papa, nitolbu wkoll għall-Kardinal Mario, hekk f'dan iż-żmien, li żgur għandu ħafna responsabilità biex il-mulej jkompli jimliħ bid-doni tiegħu. Ħalli jkompli jgħinna nkunu familja, komunjoni, l-koll flimkien,
Il-koll flimkien, bid-djufijiet tagħna, bid-difetti tagħna. Nimxu wara Ġesu. Ir-riflessjoni ta' l-isqof Anton Tewma matul l-omelija f'din il-quddisa li fija il-Knisja f'Għawdex, l-istess kif għamlet diġà il-Knisja f'Malta dal-għodu, qed tibda l-mixja sinodali. Il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U fulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispiritu Santu minn Marija Verxni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kodba mqazza. U telassem, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu u lej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuq il-profet. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nobiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' smilli ġej. Amen. Waqt nistennew bil-ħerqa l-miġja tal-mulej Ġesu li tolbu bil-qima lil ħnina ta' Alla biex kif hu bat li l-ibnu fid-dinja ħajwassal il-bxarat tajba lil-fqar, hekk ukoll illum iġib permezz tal-Knisja il-ħelsien f'kull bniedem. Nitolbu għall-Knisja mqazza ta' Alla biex tkun dawla l-ġnus u sagrament ta' salvazzjoni għal kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal Papa Franġisku u l-isqof tagħna Anton, għal poplu kollu qaddis u fidili ta' Alla fid-Djoċesi ta' Għawdex, biex dan iż-żmien ta' sinodu jiena narfu r-rieda ta' Alla u nagħmluha bil-qlubija kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li għandhom f'idejhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu dejjem il-ġid komuni u jaħdmu dejjem b'ġustizzja u integrità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal morda, għal dawk li huma waħedhom, għal maħqura u dawk li qed ibatu, biex ma jkunu qatt imwarba, imma jsibu fina min ħarisom, jieħu ħsiebhom u min jara fihom lil Kristu nnifsu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina hawn miġbura biex dan il-proċess sinodali u l-eżami tal-kuxjenza li qed nagħmlu iwassuna biex insaħħu aktar ir-rabta tagħna ma' Kristu u mal-komunità nisranija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla kienu qawwa tagħna, isma' t-talb tal-Knisja tiegħek għatina li naqilgħu minn għandek dak kollu li nitolbuk bil-fidi bi Kristu Sidna. Amen. Dinja xandira diretta mill-Katedral ta' Għawdex fejn l-isqof Anton Tewma qiegħed imexxi il-quddisa solenni li bija f'din id-djoċesi qed tibda din il-mixja sinodali faqda mal-Knisja kollha universali. Proċess li jinfetaħ f'Ruma mill-Papa Franġisku u mis-Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet il-Kardinal Awċi bħalna Mario Grek, illi illum nitolbu għalih b'mod speċjali biex l-Ispirtu Santu idawwa lilu u l-kollaboraturi tiegħu fit-treġija ta' dan il-proċess importanti ta' riflessjoni u disċerniment illi aħna l-koll, il-poplu ta' Alla f'din il-Knisja mistednin nagħmlu.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin ilqa l-offerti tagħna u bil-qawwa ta' dan is-sagrament tagħmel li l-kotra ta' dawk li jemmnu fik titwettaq dejjem iżjed bħala ġens maħtur, saċerdozzju regali, nazzjon qaddejs u poplu miksub minnek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq l-ħlejja kollha u jfaħrek bla jeda fl-emejja l-kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha, aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli,
il-Kardinal Marju, l-isqfijiet Charles u Joe, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, Sant Ignazju t'Antiokkja u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew niftakru li Alla hu missier u aħna l-koll l-uliet mingħajr differenza qudiemu għax aħna l-koll uliet induru lejh u ngħidulu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatu, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nobitna bħalma naħfru lil min hu ħatjarina. Iddaħħalniex fi tiġrib, issa ħlisna mid-dem. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għattu l-paċi lil xulxejn. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. L-Ewkaristija hija l-qalba tal-komunjoni fil-Knisja. Il-Knisja tgħix bl-Ewkaristija. U anke dan il-proċess sinodali huwa proċess ta' komunjoni propju għaliex jixrob l-enerġija tiegħu biex ngħidu hekk minn Kristu innifsu, il-prinċipju ta' kull għaqda fil-Knisja tiegħu. Kif smajna anke fit-talba Ewkaristika, invokajna l-interċessjoni qawwija ta' wieħed mill-padri apostoliċi ewlenin f'kuntatt anki mal-era apostolika Ignazju ta' Antiokkja illi mar jiltaqa' mal-martirju tiegħu propju b'din il-kelma fuq fommu, ħallun insir Ewkaristija, ħallun insir ikel mitħun propju għall-imħabba kbira illi kellu lejn Ġesu. U aħna wkoll hemm bżonn li nsiru b'xi mod ikel
mitħun, dik il-kelma li smajna nħalluha timbidel f'servizz lill-oħrajn. Kif jistedinna Ġesu llum fil-Vanġelu bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għalina. Għalhekk aħna wkoll jekk irridu nkunu tassew knisja sinodali, hemm bżonn nkunu knisja illi ssir għaddejja u tingħata għall-oħrajn. Fuq l-altar prinċipali, l-altar maġġur li hemm wara l-altar mejda tal-Knisja Katedrali tistgħu tilħu l-istatwa bust ta' Sant'Ursola, martri tar-4 seklu, li flimkien ma' sħaba f'Koln, il-Ġermanja, ingħatat il-martirju. Flimkien ma' San George hija meqjuma bħala patruna tad-Djoċesi ta' Għawdex. U llum nitolbuhom lill-qaddisin protetturi tagħna biex iħarsu din il-mixja sinodali. Mixja li qiegħda titħallat fl-istess ħin mal-pjan pastorali diċesan. Ġesu f'din l-ewwel fażi saqsina x'intom tgħidu fit-triq bejnietkom. Ġesu interessat fil-ħajja tagħna. U l-Knisja wkoll interessata fil-ħajja tad-dinja u tixtieq tagħti risposta għal ħafna mistoqsijiet li kontinwament jagħmel il-bniedem illum. Ir-risposta hija l-Vanġelu, hija Ġesu Kristu nnifsu. U dan is-sinodu huwa ħarsa l-ġewwa lejn il-ħajja tal-Knisja imma ħarsa l-barra lejn il-ħajja tad-dinja biex narfu kif nistgħu nimxu fis-soċjetà tal-lum u lil Kristu nagħmlu dejjem aktar jidher għad-dinja bħala mixja u proposta. Li ser nagħmel se jitkanta innu qasir ħafna bħala talba l-Ispirtu Qaddejs, talba l-Ispirtu Santu fil-bidu ta' dan il-proċess sinodali. Nixtieq ngħid grazzi kbira lilkom membri tal-kapitlu, lilkom kappillani u saċerdoti li naf li kellkom ġurnata mimlija llum il-ħadd. Imma qegħdin hawnhekk biex flimkien niċċelebraw din l-Ewkaristija, din it-talba lil Alla l-Ispirtu Qaddejs fil-bidu ta' dan il-proċess. Jiena nemmen illi anki jekk maħniex kollha, però nemmen illi bil-mod il-mod aħna li nemmnu, intom qegħdin hawn x'nemmen li temnu f'dan il-proċess. Nibqgħu ċerti li dan it-twemmin tagħna nxerduh. Din il-konvinzjoni tagħna tinfirex. Għax it-tajjeb jimxi. Irridu nibbuttaw ħifa imma t-tajjeb jimxi. Nitolbu. U Alla, inti dejjem tajjex u tqawwi l-Knisja bis-sagramenti tiegħek. Għatina li bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna nimxu fuq l-eżempju ta' mħabtek,
biex inkunu l-ħmira fil-ħajja tal-bnedmin u għajnuna s-salvazzjoni tagħhom bi Kristu Sidna. Spiritu għaddis tal-mulek, dawwal lil moħna, lil qalbna bispir, kun għalina s-ser, milja ta' kull fer, għawi lil ruħna mulek. Spiritu tal-paċi tal-er, għallimna nħobbu u naħfru bl-arbi, ċeddet fil-ar, fejja minna l-mar, eja aħjina mulek. Spiritu ta' il-awċ arrakna bisħir, tina l-erf meħtieġ saħu nimxu triq biex nejxu ħajja fi slim. Spiritu ta' blaqis lilek moħrija min qalbna natu, flimkien mal-missi ma' Ġesu l-ħellis, lilkom kull glorja. Amen. Il-mulej ma'kom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-qalb. Temmejna din iċ-ċelebrazzjoni bl-istess mod kif tradizzjonalment fil-bidu tal-konċilji u tas-sinodi l-kbar tal-Knisja, il-Knisja tagħmel billi titlob l-Ispiritu Santu. Oriġinarjament titkanta t-talba sabiħa Adsumus Sancte Spiritus, il-kliem li jfisser ninsabu hawn quddiemek Spiritu Santu. Dan ġie espress fil-kastana fl-innu sabiħ Spiritu Qaddis tal-mulej. Ejjew nitolbu l-Ispiritu Santu biex ikunu li jonfoħ ir-riħ tiegħu, in-nifs tiegħu tal-qawwa, tal-enerġija li għandha bżonn il-Knisja f'din il-mixja sinodali lejn aktar komunjoni, parteċipazzjoni u missjoni. Nħalluh idawwal il-qalb u l-moħħ mhux biss tar-rajja tagħna, tal-Papa, tal-Kardinal Grek, tal-Isqof Anton, imma tal-poplu kollu ta' Alla, illi kif qal l-Isqof għandu sem indaqs u responsabilità f'din il-mixja. Il-kor Dioċesan ta' Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Marija l-Ospiti Reċefaj qiegħed ikanta l-aħħar innu lil-Omna Marija dik li kienet mimlija l-Ispirtu s-Santu. Il-lejla ġiet esegwita l-Qudiesa ta' Dun Joseph Kurmi Misericordja li kienet inkitbet għal ġublew tal-ħnina tal-2016. Intant min-naħa tagħna ma tfadlilna xejn li nirringrazzjawkom eżies illi kontu magħna għal din ix-xandira intom li tagħmlu wkoll parti minn din il-mixja sinodali. Inħeġġiġkom minn qalbi sabiex tinteressaw ruhkom f'dak li l-Knisja qed tgħix f'dan il-perjodu li se jħodna mhux għal sena sentejn imma aktar sabiex nirriflettu tassew fuq x'ixtieq l-Ispiritu Santu mill-Knisja, anke mill-Knisja li hi fawdex. Natukom il-lejla tajba.